Gvern ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista se jara li l-artist ikollu aktar spazju fejn jiżviluppa għax jekk nemmnu dan inkunu qed nibdew il-proċess biex pajjiżna jsir ċentru komplut ta' kreattività. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kien qed jiġi intervistat mill-istilista Luca Zopardi fejn tenna li meta nsemmu edukazzjoni m'għandniex inħarsu biss lejn l-edukazzjoni tradizzjonali iżda l-formazzjoni tal-individwu b'mod sħiħ. B'dak li għandna f'moħħna aħna rrid illi tassew l-artist ikollu l-possibilità fejn jiżviluppa. Mhux biss akademikament li dak huwa importanti, imma wkoll b'kull mezz ieħor. Irrid li fl-iskejjel tagħna l-arti tkun parti integrali mill-iskola, mhux ekstrakurrikulari. Irrid li l-mużika, it-teatru, inti semmejt id-disinn, kull tip ta' disinn, anke jekk hu id-disinn tal-ħwejjeġ, imma mhux biss id-disinn tal-amara, id-disinn tal-bini. Inti l-ħila li tikkrea. Matul l-intervista Bernard Grech tkellem ukoll dwar kif dawk il-kopji li jkollhom bżonn il-proċess tal-IVF qed ikollhom iħallsu eluf ta' euro għal mediċini relatati fejn tenna l-weda li gvern ġdid immexxi minnu se jkun verament qed jagħti l-proċess kollu kompletament b'xejn. Dwar l-organizzazzjonijiet volontarji u l-NGOs, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jekk nemmnu verament f'dan is-settur, irridu naraw li jkollna soċjetà li jimpurta u li tagħti verament valur lil volontarjat. Għalhekk qal li jrid li l-NGOs u l-qdiet volontarji ikunu monitorati mill-liġi iżda mhux b'regolamentazzjoni li tkissirhom. Ejjew nagħmlu regolamenti, ejjew naraw li jkun hemm regolamenti, però ma jkunux regolamenti li jkissru l-attività tal-volontarjat. Il-volontarjat għandu valur u dak il-valur irridu nibżgħu għalih. Fil-ġimgħa li matula tfakkar jum il-ħaddiem, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jixtieq ħares lejn skali aktar adekwati tal-pagi tal-ħaddiema għax hekk biss li nistgħu naraw kif il-ħaddiem jimxi l-qudiem. Iżda f'dan l-istadju l-ewwel iridu naraw li n-negozji jerġgħu jieqfu fuq saqajhom u jissaħħu. Dak li qed nipproponien li nerġgħu nħarsu lejn l-iskali tal-pagi, lejn kif jolew il-pagi b'mod diċenti li jiena nkun nista' nħares il-possibilità li nixtri l-proprjetà tiegħi, li jiena ma jkollix xogħol prekarju għaliex inkun nista' naħdem f'postu naf li jiena għandi moħħi mistrieħ li ħankun impjegat hemmhekk jekk jiena nagħmel xogħol li tajjeb mhux se jkeċċuni wara 6 xhur jew sena għax il-kuntratt huwa qasir. Jekk ikollna verament dan l-ambitu il-ħaddiem jimxi l qudiem. Però fi ċirkustanzi partikolari jiena ngħid l-ewwel irridu naraw li jissaħħu jerġgħu il-businesses li jissaħħu jerġgħu il-persuni li ħadmu mbagħad inkunu nistgħu nindirizzaw din il-problema. Dwar l-isfidi tal-housing bil-prezzijiet tal-bini fl-aħħar snin olew brata akbar minn kemm żdiedu l-pagi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif fit-8 snin il-gvern għadu ma jnawgura l-ebda appartament ġdid ta' housing soċjali. Dan fil-waqt li l-pajjiż għandu jara kif juża ħjar postijiet li jinżammu vojta u mhux użati. Bernard Grech qal ukoll li għalkemm il-kwistjoni tal-korruzzjoni kisret isem pajjiżna u dejqet lil ħafna nies, il-Partit Nazzjonalista jrid jara wkoll l-interess individwali tal-Maltin u l-Awċin kollha għax inutli titkellem dwar il-korruzzjoni biss meta għandek min qed jiffaċċja sfidi bsin ta' kuljum bħal fil-każ ta' persuni li għandhom qraba bi problemi ta' saħħa mentali. Għaliex anki għandi obbligu illi l-nies nurjhom fejn nista' mmur u fejn nixtieq immur li ma nitkellimx biss fuq il-korruzzjoni. Għandna kif semmejna s-saħħa mentali. Min ibati bis-saħħa mentali, min għandu l-ommu jew il-ħuħ jew l-tifel ibatu bis-saħħa mentali, jinteressahomx il-5,000 euro li qed jieħu kiċ kembri kuljum. Jinteressah imma t-tifel tiegħi jien kif nista' ngħinu fil-problema li għandu. Int fil-gvern x'tista' tagħmel aħjar? Mhux għax huma egoisti, imma x'kulħadd li r-realtà tiegħu l-ewwel ma jinteressah din hija natura umana. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li gvern ġdid immexxi minnu se jkun qed jaraw ukoll li jtejjeb l-ambjent personali ta' kulħadd għax inutli tirranġa l-ħitan tas-sejjieħ meta għandek min qed jgħix f'postijiet ta' livell inferjuri għad-dinjità tal-bniedem. Madankollu rridu naraw ukoll li pajjiżna jingħata l-wiċċ sabiħ li verament jixraqlu. U dwar l-immigrazzjoni u qal li kull persuna ħaqqa li nħarsula id-drittijiet u d-dinjità tagħha anke billi jkunu segwiti l-obbligazzjonijiet internazzjonali. Madankollu rridu nħarsu wkoll is-sigurtà tal-poplu Malti u Awċi anke bi proċessar adegwat tal-istatus tagħhom.